Il-kap nazzjonalista Adrian Delija għamel dikjarazzjoni surreali li l-kontijiet tad-dawlu l-ilma ma raħsu xejn. Il-kontijiet tad-dawlu l-ilma ma raħsu xejn. Dak li għal Delija jistona mal-aħħar statistika tal-Eurostat li turi li l-Maltin iħallsu r-raba l-orħos kontijiet tad-dawlu l-ilma fl-Ewropa. U ma tarif fil-Parlament li juri li r-roħs fil-kontijiet tad-dawl qed iħalli 80 miljun euro fil-but tal-Maltin u l-Awċin kull sena. Flaqa politika f'Taslima, Delija qal li l-gvern tilef il-boxla soċjali. Iżda fl-istess nifs attakka wkoll il-miżura tal-budget li tara persuni speċjalment żgħażagħ jirċievu għajnuna biex iħallsu l-10% kapparra meta jixtru proprjetà. Insellifkom id-deposit ukoll. Il-kap nazzjonalista attakka wkoll il-gvern fuq l-ugwaljanza. Għandna gvern li jiftaħar jiddandan jajjat bl-ugwaljanza. Dan minkejja l-istatistiċi Ewropej fl-aħħar snin jikkonfermaw kull darba li l-pajjiżna fil-quċċata tal-ugwaljanza mill-pajjiżi kollha Ewropej. Din id-dikjarazzjoni saret ukoll ftit sigħat biss wara li l-Gazzetta ta' Delija attakkat żewġ nisa li ssieħbu fil-programm Lead tal-Partit Laburista f'miżura biex tara numru ugwali ta' nisa u irġiel fil-politika. Dan fil-waqt il-Partit Nazzjonalista għadu bla pożizzjoni fuq il-liġi li qed tkun diskussa fil-Parlament dwar l-ugwaljanza. Delija reġa' prova jiġġustifika għaliex waqqa livelli l-għada li nqatlet Defni Caruana Galizja. Ikun ifisser assalt fuq id-demokrazija. Dan minkejja li Delija kien qed jaffaċċja allegazzjonijiet serji li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġejjin mill-prostituzzjoni. Iktar qabel tkellem il-Viċi Kap Robert Arrigo li fis-sfond ta' ġimgħa oħra ta' ġlied bejn il-fazzjonijiet Delija u Busuttil appella għall-għaqda. Jekk ħanqbgħu birda u ma marrux nivvotaw għall-elezzjonijiet u nivvotaw għall-Partit Nazzjonalista allura hekk ħanqbgħu. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li l-Kap Nazzjonalista issa ntebaħ li waqqa l-ġebla fuq saqajh u mar Taslima biex jiġġustifika għaliex waqqa l-livelli li kien għamel wara li ffaċċja akkużi mill-aktar serji. Iżda lanqas dwar dan mhu kredibbli, sostna l-Partit Laburista, għax m'hemm l-ebda skuża valida dwar għaliex ma marx jitlob inkjesta maġisterjali dwaru nnifsu. Il-Partit Laburista qal li meta d-deputat Carola Aquilina aktar qabel ipprova jimmina l-inkjesti maġisterjali, kien qed ifakkar ukoll kif dwar kulħadd se toħroġ il-verità minn barra l-kap tal-Oppożizzjoni. Dalgħodu Adrian Delija reġa' wara li mhuwiex kredibbli. Minn meta qal li l-kontijiet ma raħsux għal meta attakka miżuri li jgħinu n-nies isiru sidin ta' djarhom. Delija kien qed juri biss li nħakam għal kollox mill-estremisti fil-Partit Nazzjonalista temmet tajt l-istqarrija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.